Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali talbet apoloġija għal każ li seħħ 20 sena ilu, meta tfajla li kienet taħt il-kura tal-istat ġiet stuprata tliet darbiet. Il-mara li llum għandha 35 sena ingħatat kumpens ta' 70,000 euro mill-Qorti Kostituzzjonali. It-tifla kienet ġiet stuprata meta kellha biss 12-il sena mir-raġel ta' social worker tagħha. Il-Qorti sabet kif l-FSWS kienet marfa bil-każ imma ma marritx għand il-Pulizija. It-tifla reġa' ġiet stuprata sentejn wara minn żewġ subien u minkejja li wieħed minnhom anki sansitra meta l-akkużi, l-FSWS xorta ma marritx għand il-Pulizija. Id-direttur għad-direttorat tal-ħarsien tat-tfal, Steve Libreri, spjega li minkejja li ħadd mill-membri tat-tim maniġerjali preżenti tal-FSWS ma kien impjegat mal-fondazzjoni fi żmien li seħħ il-każ, xorta nħass il-bżonn li tintalab apoloġija lill-vittma għal dak li esperjenzat u reperkussjonijiet ta' wara. Aħna ma naħsbux lill-lum wasalna f'sistema li hija perfetta. Anzi, aħna dejjem nibqgħu nirriċerkaw, nibqgħu nitkellmu mal-peers tagħna, nibqgħu nitkellmu ma' professjonisti lokalment barra minn Malta, nibqgħu nitgħallmu biex propju żbalji li saru fil-passat ma jibqgħux jiġu repetuti. Illum il-fondazzjoni tħaddan prattiċi li jobbligaw li l-professjonisti jirrapportaw każijiet bħal dawn. Palissa hawn mal-500 tifel u tifla taħt il-kura tal-istat u l-għajnuna tingħata lilin mit-18-il sena. L-esperjenza għalmitna illi meta tkun qiegħed fix-xogħol tibda tirrealizza li tfal ma tistax taqbad u talqilhom il-bib once li jkollhom il-birthday tajtin. Da ma rridux ninsew illi aħna bħala stat, bħala fondazzjoni, inkunu irreplejsjajna l-ġenituri ta' dawn it-tfal għal ħafna żmien, allura nkunu investejna lilna nfusna anki fuq aspett emotiv u relazzjonali. Libreri jfisser l-irwol importanti li għandhom il-professjonisti kollha fil-qasam soċjali fil-ħajja ta' dawn it-tfal. Rridu nifhmu li dawn it-tfal li jkunu inkjer l-isfortuna tal-ħajja tagħhom hija propju illi kellhom ġenituri li possibilment jew għal xi raġuni oħra jew ma kinux hemmhekk jew forsi l-pariri li setgħu ituhom ma kinux b'saħħithom. U allura dik hija responsabbiltà tagħna bħala stat illi nirreplejsjaw dak il-figuri illi mhumiex produttivi jew kostruttivi jew tajbin u nkunu aħna il-figuri għal dawn it-tfal, figuri materni, figuri paterni għal dawn it-tfal għal ħajjithom.